kemm nixtieq ngħinek. Tfal, xogħol għad-dar għandkom il-ktieb tal-Malti paġna 15. Issa ejjew ħalli noħorġu fil-bitħa. Ara minn ġihdejja, kif indi Bastjan? Kollox sew? Ġjar nistaqsi lilek Filippo, għad ħaniġi saħdejk, għax rajtek imdejjaq ħafna. Għandek raġun, vera, imdejjaq ħafna. Missieri, għadu kemm tkeċċa mix-xogħol, għax ma tfadlilhom xogħol daqs qabel. Minħabba fek, ommi żiedet is-sigħat tax-xogħol tagħha. U kieku taf kemm qed tkun għajjina wara x-xogħol. Il-bieraħ smajta tgħid lill-missieri. M'għandniex flus biex nixtru rigal tal-miliet għat-tifel. Ma nafx kif ħanispjegalu. Inħossni imdejqa ħafna minħabba fek. Jiddispjaċini ħafna nara lill-ommi u lill-missieri daqshekk imdejqin. Kemm tinstema' sitwazzjoni diffiċli Filippo. Jiddispjaċini ħafna. Kieku naf kif ngħinek. Il-fatt li naf li għandi ħabib bħalek Bastjan ta' minni nħossni aħjar. Issa aħjar immorru lura fil-klassi